Wara nintemmu id-diskussjonijiet mas-sit tal-kwadri u ġi stabilit illi ser isir is-self għal din l-exhibition u għall-wirja permanenti tal-Muża, jibdew naturalment imbagħad id-diskussjonijiet u bejnietna bħala staff kemm fuq il-layout u kif ħajjiġu interpretati daw il-kwadri, kif ukoll il-loġistika biex inġibuhom minn fejn kienu. Tnejn minna tlajna fejn kienu in storage barra l-pajjiż. U hemmhekk iċċekkjajna l-kundizzjoni tagħhom li huma f'kundizzjoni tajba u li m'hemmx ħsarat u affarijiet hekk. Beda jiġi ddisinjat il-layout tad-display, però f'daqqa waħda faqgħet il-COVID u l-affarijiet kellhom jifqgħu hemmhekk. Naturalment il-pressjoni biex aħna daw il-kwadri nġibuhom ħalli jkunu sejf hawnhekk dejjem kienet hemm. U fl-aħħar mill-aħħar kellna noħorġu out of the way u minħabba l-valur tagħhom ma stanix insibu anke carriers biex iġibuhom nafsalt u spiċċajna kellna nikru niċċarterjaw ajruplan biex inġibuhom minn fejn kienu. Fl-aħħar mill-aħħar ix-xogħol ta' għall-wirja sa tant kien għaddej, beda jiġi strutturat, beda jiġi maħdum, l-interpretazzjoni bdiet tiġi ddisinjata, l-branding tal-exhibition l-istess u fl-aħħar mill-aħħar kollox ingħaqad biex għandna l-wirja llum.